Il-magni fil-ġims reġgħu bdew jitħadmu. In-nies għaċċana biex iqattaw il-ħin tagħhom jitħarġu fil-ġims u ħut tħajru japplikaw għall-ewwel darba biex jattendu il-ġims. Il-ġims fetħu l-bibien tagħhom it-tnejn bi protokolli ċari tal-awtoritajiet tas-saħħa wara ġimgħat magħluqa bħala parti mill-miżuri għat-trażżin tal-COVID-19. Tim ta' One News żar wieħed mill-ġims f'pajjiżna fejn iltqajna ma' persuna li saħansitra beda taħriġ tiegħu fi żmien il-pandemija. Jiena bdejt il-ġim fi żmien il-COVID, ġifieri kelli għażla jew nibqa' d-dar u naqqar jew inkella nara x'nagħmel. Kif bdejt il-ġims wara ftit tieħdet id-deċiżjoni li l-ġims jalqu wkoll u kelli nkompli mid-dar. Allura meta ġejt lura ħassejt ovvjament li ġejna b'xi tip għal ħajja normali. Persuna oħra li ilha sena u nofs titħarreġ fil-ġim qaltilna li tħossha ferm aħjar li issa ħajjitha reġgħet qabdet ir-rutina li kellha qabel. Li niġi l-ġim jiena għalija hija xi ħaġa mentalment tajjeb għalija biex inħossni tajba u għalkemm komplejt ġewwa d-dar xorta kienet differenti li nerġa' niġi lura l-ġim kienet tajjeb għalija u nħossni ferm kuntenta. Il-taħriġ fil-ġim jista' jgħinna nikkumbattu l-isfidi li ġabet magħha l-pandemija għaliex apparti li jgħinna għal dera aħjar, it-taħriġ jgħin ukoll fis-saħħa mentali u minkejja li l-ewwel pass ikun li tqal dan iservi għal riżultati sodisfaċenti. L-ewwel pass dejjem naraħ li tqal wieħed, jiġifieri li tieħu l-azzjoni l-ewwel darba l-aktar ħaġa tista' tgħidha antipatika, imma l-aktar mossa li inti mhux se jiddispjaċika li within a few months. Jiġifieri il-messaġġ nista' ngħaddi oħorġu mill-qoxra tinstema' faċli tgħidha u imma ħafna tqal tagħmilha, imma once tagħmilha mhux se jiddispjaċik żgur.